Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-elezzjoni tas-Sibt li ġej hija għażla dwar min għandu l-aqwa tim, l-esperjenza u l-idejat biex Malta tibqa' mixja l quddiem. F'attività politika fiż-Żurrieq, Dr. Abela sostna li l-Partit Laburista huwa moviment miftuħ għal kulħadd u appella l-Laqda Nazzjonali madwar il-proġett Int Malta. Huwa qal li l-Partit Laburista dejjem hemmen fl-opportunità, fl-aspirazzjoni u fil-potenzjal tan-nies u ddeskrivih bħala moviment tal-ħaddiema taż-żgħażagħ li qed jibdew ħajjithom ta' dawk li jridu jibdu negozju u ta' kull min jixtieq jimxi l-qudiem. Dr. Abela qal il-Moviment Laburista twilet mill-ħolma ta' nies li batew il-preġudizzju li ridu opportunitajiet indaqsa l uliedhom. Qal li din il-ħolma waslet għal bidliet ekonomiċi u soċjali li fi kliemu bidlu l-pajjiż u seħħew id-drittijiet ċivili u tqassim tal-ġid. Il-mexxej Laburista sostna li n-nies huma l-qalb tal-moviment u qal li l-Partit Laburista baqa' jiftaħ il-bibien tiegħu għal persuni minn kull sfond politiku sakemm ikollhom il-ġid tal-pajjiż f'qalbhom. Żied li kull min għandu x'joffri lill-pajjiż għandu postu f'tim Malta. Dr. Abela qal ukoll il-manifest elettorali tal-Partit Laburista inħadem flimkien man-nies u għalhekk huwa mibni madwar il-ħajja tagħhom. F'dan il-kuntest għandna l-messaġġ ta' miegħek f'kull pass u qal li lan tal-Gvern huwa li joffri appoġġ lin-nies f'kull stadju ta' ħajjithom. Il-Prim Ministru sostna li l-Gvern Laburista kien tarka l-ħaddiema u n-negozji waqt il-kriżijiet li affaċċja l-pajjiż fl-aħħar snin u qal li l-moviment baqa' jikber għaliex qatt ma dawar wiċċu għad-tbatija tan-nies. U qal li l-Partit Laburista jemmen f'politika li tagħti serħan il-moħħ lill-familji u li tkompli toħloq il-ġid biex dan jitqassam b'mod ġust fost in-nies. Żied li l-Gvern irid ikompli jinvesti fis-saħħa, l-edukazzjoni u l-kwalità tal-ħajja biex il-pajjiż jibqa' kompetittiv u soċjalment b'saħħtu. Dr. Abela qal ukoll li l-Partit Laburista għandu l-istabilità u l-esperjenza meħtieġa biex ikompli jmexxi lil pajjiż il quddiem. F'messaġġ li jindirizza lil dawk li se jivvutaw għall-ewwel darba, Dr. Abela qal li għandhom ikunu kburin li qed jażlu l-proġett Int Malta li qal huwa mibni fuq il-ħolm u l-aspirazzjonijiet tan-nies. Dr. Abela appella biex terġa' tiġġedded il-ħolma tal-Maltin u l-Awċin u qal biex bħalma n-nies emnu fi proġetti tal-Partit Laburista hekk ukoll jemnu li huma Malta u li l-ħolma tagħhom hija l-proġett tal-Gvern biex Malta aqwa tibqa' realtà.